Fl-aħħar 25 sena l-rwol tal-mara ma kienx imbuttat biżżejjed u gvern ġdid se jkun qed jara li jreġġa' l-quddiem l-emanċipazzjoni tal-mara fis-soċjetà. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jaqbel mal-Liġi Ewropea li tagħti aktar sehem lin-nisa fuq bordijiet, filwaqt li jinsista li l-isfida li għandna qudiemna hija li nkunu Ewropej f'pajjiżna. Dwar il-budget li se jkun ippreżentat nhar l-Erbgħa, Joseph Muscat qal li ġala darba l-Prim Ministru rabat il-budget ma' vot ta' fiduċja fil-Gvern, l-Oppożizzjoni ma tistax tivvota favur il-budget. Spjega iżda li biex il-pajjiż ma jkomplix għaddej minn inċertezza, l-Oppożizzjoni lesta li żomm il-qafas tal-budget u l-aspetti pożittivi tiegħu u dam sens ta' responsabilità sabiex il-familji u n-negozji jiġu mejjuna u mhux infixkla. Il-mexxej Laburista saħaq illi fi żmien li ġej il-poplu se jkollu għażla qudiemu bejn gvern li jrid iraħħas il-kontijiet tad-dawl u gvern li jrid jolli l-kontijiet. Min-naħa tiegħu d-deputat mexxej Laburista Angelo Farrugia saħaq fuq il-bżonn li tispiċċa d-diskriminazzjoni bejn in-nisa u l-irġiel, mod partikolari fejn jitlu ħlas ta' salari u kundizzjonijiet fuq il-post tax-xogħol. Indirizza wkoll il-laqgħa deputat mexxej Laburista Tony Abela li tkellem fuq il-ħtieġa li f'pajjiżna jitneħħew l-ostakli istituzzjonali li qegħdin jimpedixxu lill-mara milli tkompli tavvanza. Mart il-mexxej Laburista Michelle Muscat qalet illi gvern ġdid ikompli jibni fuq it-tajjeb illi jkun sab u dan sabiex il-ħajja tan-nies tkompli titjieb. Fakret fil-ħidma li wettqu gvernijiet Laburisti fosthom l-introduzzjoni tal-edukazzjoni b'xejn għal kulħadd u qalet illi gvernijiet differenti bnew fuq dan. Il-laqgħa ġenerali tal-Għaqda Nisa Laburisti kienet indirizzata wkoll minn qatt ta' deputati u kandidati tal-Partit Laburista.